Għal-Partit Nazzjonalista, l-investiment bis-ħubija bejn il-Gvernu l-Privat fl-Isptar Ġenerali t'Għawdex għadu problema. Dan minkejja d-dikjerazzjoni tal-Professur Albert Fenek li l-Awċin se jkollhom sptar tajjeb u bxejn. Fenek li kien fdad bit-twaqqif tal-Isptar tal-Onkoloġija ddikjara dan is-Sibt fuq Radju Malta. Iżda l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenek Adami għadu jitkellem dwar problema. Mela ħaj kollok situazzjoni illi fl-istess kuruturi, fl-istess sptar, fl-istess wards sodot ma ġemm xulxin, ħaj kollok pazjenti illi huma bxejn u pazjenti illi ħalsu. Fil-fema tal-Partit Nazzjonalista din hija tista' toħloq problemi. Minkejja problema li semmi Beppe Fenek Adami, Albert Fenek għamilha ċara li l-Awċin m'għandhomx problema. Hemm ħafna miżinformazzjoni. Għax l-Awċin se jkollhom star ġdid kollox bxej l-istess, però se jkollhom star ġdid, jiġifieri m'hemmx mhux se jkun hemm problema bit-trattament tal-Awċin u għandhom iħallsu jew affarijiet hekk. Xudaw kien misinformazzjoni. U d-dim dikjerazzjoni bħal din Beppe Fenek Adami insista li jżomm għall-pożizzjoni oriġinali tal-Partit Nazzjonalista. Ma tħossokx li kontu żbaljati bħala Partit Nazzjonalista, wieħed mid-deputati tagħkom stess qed jgħid li kontu żbaljati u ma nafx għaliex ħadd tkomplu b'din in-negattività kollha fil-qasam tas-saħħa. Anna l-pożizzjoni tagħna dwar l-investiment tal-isptar f'Għawdex hija waħda ċara u kienet waħda ċara. Mil-bidu. Dan ma kienx l-uniku każ fejn fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ħareġ ta' negattiv dwar temi li suppost għandhom jaqdu u mhux jifirdu. L-istess ġara dwar it-tim nazzjonali tal-Water Polo bil-Partit Nazzjonalista jgħid li ma natax l-għajnuna. Xi ħaġa li Fenek Adami baqa' jsostni tnejn filgħodu. Dak li talab il-Partit Nazzjonalista għall-plejers tal-Water Polo. U għax ħaġa iktar minnek, u dik il-ħaġa man talbiċ. Minkelli Beppe Fenek Adami baqa l-istess ħsieb tal-kelliem għall-isport David Aġus, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija Joe Caruana Karin għamel dikjarazzjoni differenti. Għandi pjaċir ngħid li dak kollu li tlaqna, il-Prim Ministru u l-Kabinett u kull min kellu l-opportunità li jgħin, għenuna all the way. Żgur illi li kif ma kienx għalikom, we wouldn't be here.